Bondi plas mill-iskeda t-Ottubru ser jibda xandar darbtejn fil-ġima u mux aktar darba, kif kien jidġri Bondi plas u għaprezentat millu bondi li f'dan il-ritrat jideret jitxelebra r-rebħa tal-Partit Nazjonalista fl-axħar elezzjoni ġenerali. Matul il-xur li għaddew l-autorita ta' xandir sabet l Lobondi bondi ħati ta' erba kazijiet ta' zbilanċ serju kontra l-Partit Laburista. L-istess autorita' fil deċiżjonijiet taħħa kienet akkużat l Lobondi bondi b'nuqqas ta' professionalita' b'nuqqas ta' etika ġurnalistika sbilanċjat u partiġjan. Mistoqsim il-ġurnal illum il-kap eżekuttiv u eks impjegat tal-Partit Nazzjonalista Anton Attart id-defenda l Anton Attart u Natalino Fenek kienu żewġ timħuħ wara d-deċiżjoni illi Bondi ikollu żewġ programmi fil-ġimgħa għal il-ġurnal kulħadd. L-istess ġurnal għalli Listes bdin id-deċiżjoni id-doża ta' partiġjaniżmu favur il-gvern u kontra l-Partit Laburista fuq ix-xandir nazzjonali ser tiżdiet. Il-ġurnal kulħadd qal li ta' dan Bondi ser ikun qed jirċievi aktar ħlasijiet, għalkemm meta mistoqsi kemm ser ikunu aktar dawn il-ħlasijiet, il-kap eżekuttiv tal-PBS Anton Attart għażel illi ma jwieġibx.